ċifra speċjalment il dawk il-ġenituri LGBT li jissandom serħan il-moħ li it-tfal tagħhom huma wkoll protetti bil-liġi billi ż-żewġ ġenituri li qed irabbuhom se jkunu rikonoxxuti quddiem il-liġi. Għanitlu per Cyrus Ranger u kol jitla fuq il-palk. Xollu l-ħidma li għamil Cyrus u l-kommenti tijak. Grazie. Grazie ħafna, tal-li għetina għwek. Dal-ħodu ċemplit li om ta' tifel illi huwa gay u għalt li grazie għalix mill-lum it-tlet it-tfal tijak ikolla ħajkunu l-istess u d-dim il-liġi Maltija. U ħajkollhom l-istess opportunitajiet daqs kull persuna oħra fis-soċjetà tagħna. U jiena ndur hawnhekk qabel ma dħalna fil-Parlament, iltqajt ma' numru ta' ġenituri ta' persuni LGBTI u nixtieq illi nirringrazzjawhom ċabċiba tas-support kollu li tawna għawhomlu wkoll x'imkien tas-support kollu li tawna matul ħajjitna. Nirringrazzjawhom tal-li issapportjawna u nirringrazzjawhom tal-li llum qegħdin hawnhekk magħna ħalli jiċċelebraw magħna din il-kisba illi qiegħed jagħmel pajjiżna kollu. Ma nistax ma nsellimx ukoll għal dawk il-ġenituri ta' tfal illi għadhom forsi ma jistax jaċċettaw lil wlidhom. U llum qegħdin jaraw sinjal ċar mill-Gvern Malti illi m'għandhom għalfejn jiddejqu xejn illi għandhom it-tfal tagħhom illi huma LGBTI u l-Gvern qed jgħidilhom dan il-vot, tiddejqux toħorġu, tiddejqux turu x'intom, tiddejqux tħobbu lil min tħobbu għaliex xorta tistgħu tilħqu l-aspirazzjonijiet kollha tagħkom. Meta bħal da żmien sena twaqqaf il-Kunsill Konsultattiv għad-dritti ta' persuni LGBTI kon nitkellem ma' ħafna minnkom u kontu daqsxejn xettiċi ma' vera ħajkonna l-Unjoni Ċivili vera ħatkun bl-istess drittijiet ta' żwieġ. Illum il-ġurnata qegħdin naraw illi iva mhux dan li għandna Unjoni Ċivili imma għandna Unjoni Ċivili illi tagħti l-istess drittijiet u l-istess obbligi bħal żwieġ. Nixtieq ngħid li ħafna drabi meta nitkellmu ma' xulxin kien hemm ħafna żminijiet fejn ma' Gebi u moħrajn konna nuru id-diżappunt illi xkultant nagħmlu Pride March u ma nkunux ħafna nies. Din hija l-Pride March il-kbira ta' din is-sena, Pride March li turi illi l-kol kemm aħna nemmu x'nemmu. Aħna x'aħna qegħdin hawnhekk il-kol flimkien niċċelebraw din ir-rebħa storika. Minn hawn ftitjiem oħra il-President ta' Malta, l-Eċċellenza Mary Louise Colero Preca, ħadkun qiegħda tiffirma din il-liġi u bil-firma tagħha ta' din il-liġi ħadkun qed tagħti diġà l-ewwel ħaġa żwieġ f'pajjiżna rikonoxxut bħala żwieġ lil dawk il-koppji kollha Maltin illi diġà iżżewġu barra minn Malta u ġew lura f'pajjiżna rikonoxxuti fi żwieġ. Mill-għada dawk minnkom illi jilkom tant istennew is-snin biex tinaqdu mal-partner tagħkom f'unjoni tistgħu tagħmlu dan ukoll fil-Reġistru Pubbliku. Hija xi ħaġa sabiħa li naraw illi pajjiżna jitratta lil kulħadd l-istess. Illum għamilna t-tieni pass. L-ewwel pass kien id-dekriminalizzazzjoni hux 40 sena ilu, illum għamilna l-pass tal-Unjoni Ċivili. Baqa' ħafna iktar xi jsir u bħala Kunsill Konsultattiv matul din is-sena ħankomplu naħdmu ħalli naraw illi kull fejn hemm diskriminazzjoni, kull fejn hemm inugwaljanza, ħanibqa' nagħtu l-pariri tagħna lill-Gvern ħalli jdaħħal liġijiet oħra bħal tal-lum illi jagħtu l-istess drittijiet il kulħadd. Diġà dejna naħdmu fuq liġi tal-identità tal-ġeneru għal persuni transgender lesta kemm titla fil-Parlament ukoll fi żmien li ġej, qegħdin naħdmu fuq liġi illi twaqqaf illi jagħmel terapiji riparattivi fuq persuni LGBTI, qegħdin naħdmu liġi tal-koabitazzjoni ukoll. U ix ħaġa sabiħa hi illi salbiera f'pajjiżna kien mal-ar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn jitlu d-drittijiet ta' persuni LGBTI.
dak il-li għamilna l-lum tlajna ma l-ewel 10 f'l-Unjoni Ewropea. Is-sena d-dihla! Is-sena d-dihla ħankunu ma l-ewel 3 pajizi fl-Unjoni Ewropea bl-aktar ammont ta' drittijiet ċivili għal-persuni LGBTI. Grazzi tas-support, grazzi tal-li qegħdin hawn, grazzi ħafna mill-qalb. Ewropew ta' Malta ġdida. Għalulna li jem 80% kontra. Jikburi li jem parti mill-20%. Jikburi li jem parti mill-20% unħedġiġkom inaħdmu fl-imkien biex mażmin issir 30, 40, 50, 60, 70, 100%. Għax dak li qegħdin nagħmlu llum qed nagħmlu iva għall-minoranza, imma qed nagħmluh ukoll għall-maġġoranza. Għall-maġġoranza ta' nies li qed tiġi qed nagħmluh għal dak kollha li ħajgawdu llum u għadha minn drittijiet ġodda. Meta tagħmlu civil union ċerimonja, jekk joġobkom stidlu, naħna jekk ikunu nistgħu niġbda. Imma daqshekk li qed nagħmilha għal dawk il-persuni illi issa fl-aħħar ħajkollhom id-drittijiet lilhom tant imċaħdin minnhom, qed nagħmluha għal uliedna, qed nagħmilha għal uliedi l-ewwel wieħed għax irrid inkun ċert li t-tfal tiegħi meta jikbru u jagħmlu l-asli tagħhom jgħixu f'pajjiż tal-gwaljanza. Grazzi ħafna.